Is-saħħa mentali f'pajjiżna hija problema serja u għalhekk kulħadd għandu jagħmel li jista' sabiex nindirizzaw din ir-realtà. Kien għalhekk li l-kumpanija tal-Maypole nedi strateġija sabiex tqajjem aktar għarfien dwar is-saħħa mentali bilan li tonqos l-istigma assoċjata ma' dawk li jitolbu l-għajnuna. Dan huwa bidu kif ġiġa għadt, aħna sena l-oħra konna wkoll jien personali ingħaqad ma' 5 xiklisti u mort tagħmel dawra masqallija ingħid purament fuq dan is-suġġett. Dan is-suġġett huwa għal-qalbna ħafna aħna għal raġuni sempliċi ħafna. Naħdmu ħafna ħaddiema immissu ma' nies illi nintaqgħu ma' dawn il-problemi familjari għandna wkoll ġifieri ma nistgħux naħarbu minnha. Din hija kawża li rridu nkomplu naħdmu flimkien bħala nazzjon privat biex kemm jista' jkun ikonna l-awareness. Fil-ħunet kollha ta' din il-kumpanija tiġu offruti basktijiet ta' xiri bil-helpline tas-saħħa mentali 1579. Dan fil-waqt li f'kull ħanut se jkun hemm ukoll screen li kontinwament juri wkoll dan il-helpline. Sebastian Dabono, direttur fil-kumpanija, spjega li kulħadd għandu responsabilità sabiex jagħmel l-almu tiegħu ħalli jkun hawn għarfien akbar dwar is-saħħa mentali u stqarri li jixtieq li l-messaġġ jasal kemm jista' jkun ma' Malta kollha.